كبايتا ويجينا Se nibdew il-pellegrinaġġ bl-istatwa ta' Santa Rita, ta' se jibqa' il-pellegrinaġġ ta' min jista' jiġi, min jista' jimxi. Issa u fil-sija tal-Meltana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbirka inti fost il-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftija, Ġesu. Għadisa Marija Awmalla, itla għalina fil-bin. Issa u fil-sija tal-Meltana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbirka inti fost il-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftija, Ġesu. Għadisa Marija Awmalla, itla għalina fil-bin. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbirka inti fost il-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftija, Ġesu. Għadisa Marija Awmalla, itla għalina fil-bin. Issa u fil-sija tal-Meltana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbirka inti fost il-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftija, Ġesu. Għadisa Marija Awmalla, itla għalina fil-bin. Issa u fil-sija tal-Meltana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbirka inti fost il-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftija, Ġesu. Għadisa Marija Awmalla, itla għalina fil-bin. Issa u fil-sija tal-Meltana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejniek, imbirka inti fost il-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftija, Ġesu. Imwielet minn verġ biex kulħadd ikun bħalu. Hekk missier għat-talb ta' Santa Rita li ħabbet lill-ulieda b'imħabba kbira. Sawwab il-barka tiegħek tas-sema fuqhom biex meta jikbru bl-imġiba tajba tagħhom quddiem il-bnedmin bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li taħdem fihom ikunu xhieda ta' Kristu fid-dinja kif kienet Santa Rita u jxerdu u jikbru fil-fidi u fil-qdusija. Bi Kristu Sidna. Amen. Issa se nrox fuqkom dan l-ilma imbierek, ta' tinħasdux ta' daqsxejn ilma fuq raskom, ta' ħanxarrabkom daqsxejn, ta' tfal iberikkom dejjem u jżomkom taħt il-ħarsin ta' mħabtu waqt li Santa Rita tixħed irroddu ħajr lill-Alla. Imissa ħanibqgħu hawnhekk, morru ħdejn il-mama u l-papa bil-qiegħda. Hekk bravi. Nina u għajn ta' kull faraġ, sawa bil-barka. Tiegħek fuq dan il-wart u fuq daw kollha li se jużawhom devozzjoni sabiex waqt li jitfakkar il-miraklu tal-warda li tajt lil Santa Rita sabiex tikseb il-faraġ fid-tbatija tagħha meta kienet imsieħba mal-passjoni ta' ibnek, aħna wkoll.
Diana Santa Natasha. Ġo fik il-kmandamenti tiegħi billi tagħdu widen għall-erf u tħalli lil moħħok jifhem sewwa jekk issejjaħ l-erf. Itolbu bla waqfien. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn. Ilqgħu f'darkom lill-barranin. Birku l-dawk li jippersegwitawkom. Birku u la tistħu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ, ibku ma' min jibki. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena għaddilja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa u kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jinaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba l-kelma li jettilkom, ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minna. Għalilna Ġesu biex nitolbu. U jiena tagħna dak li nitolbu. Ħafna drabi aħna bħala bnedmin din il-kelma nitolbu m'hemm xejn ħażin ta'. Nitolbuha għal affarijiet anke materjali. Is-saħħa tagħna li kollox imur tajjeb m'hemm xejn ħażin. Imma fil-ħajja ta' Santa Rita dak li talbet kienu affarijiet spiritwali. Għalija l-mulej jagħmel affarijiet spiritwali fil-ħajja tagħha u n-nies ta' madwarha kien sinjal tal-fiduċja kbira li kellha f'Alla l-Immierek. Tal-bniedem ma tibqax sikta iżda xxandar il-verità u l-ġustizzja nitolbu. Għal-familji nsara sabiex ta' kuljum. Kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħajr kalċi, reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Grazzi wkoll li għaw fostna il-provinċjal Patri Leslie, tajjeb, grazzi li jietawnek magħna. Tajjeb.
Grazzi lill-ħuti reliġjużi Komalla Agustinjani li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu immorru fil-paċi ta' Kristu.